Ma nawek, naf li kuna ħafna mit-telespettaturi li din ir-rokna tiegħek ikunu din jistennew, ha? Nispera. Mela, Matteus, waħda mill-mistoqsijiet verament komuni u li xi darba wara kulħadd tistaqsija hija kif se nagħmel biex nonqos mix-xaħam illum qabel għada. Mela din hija t-tema tal-lum bażikament, illi ġiet moħħi li nagħmlu punti żgħar ħafna ta' kif inti illum qabel għada tibda diġà tara anke kambjament bil-mod kif tħossok u bil-mod jibda niżel anke l-pis. Mela, l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu Brian, il-fridge u l-cupboard tajjeb nirranġawhom ftit. Studji sabu illi l-persuna ma li tiftaħ il-fridge jew il-cupboard hija 3 darbit iktar likely, iktar hemm chance 3 darbit iktar li inti tieħu l-ewwel ħaġa li tara milli pereżempju it-tielet ir-raba' l-ħames ħaġa li tara. Ġifieri psikoloġikament. Tagħmel sens. L-ewwel ħaġa li nara isu diġà ġibdet li għajnejja u bdejt nirreġistra biex ħanikolha. Mela l-ewwel qabel kollox l-affarijiet illi nafu li huma daqsxejn perikolużi jekk ngħixu ma' familja tajjeb da mhux se ngħidulhom isma' jiena rrid nonqos mela intom daqshekk kull ħaġa li fiha aktar minn 10 kaloriji barra mit-tieqa. Le, ma nistgħux nagħmlu hekk. Ġifieri nsibu daqsxejn kompromess illi l-affarijiet li iktar fihom kaloriji forsi jkunu fuq wara. It-tieni ħaġa hija li nirdupjaw dak li qed nagħmlu bħalissa bħala eżerċizzju. Mela hekk pereżempju jiena qed imur għall-kwarta mixi. Jekk dik il-kwarta intawwal għal nofsija, mela jiena qed nagħmel 100% aktar eżerċizzju milli kont nagħmel sal-bieraħ pereżempju. Ġifieri qed naħraq id-doppju tal-kaloriji jekk inkun għadni għaddej bl-istess intensità tal-li kieku kont qed naħraq il-bieraħ. Però Matteus kultant ikun hemm anke dik l-attitudni, ma nafx jekk hix tajba jew mhix daqshekk tajba li jgħidlek isma' jiena nagħmel l-eżerċizzju ħalli mbagħad inkun nista' niekol kemm irrid jien. Prosit. U dik hija. Ma jiena saħħet nagħmel l-eżerċizzju allura. Dik hija waħda mill-ikbar problemi li ltaqgħu magħhom ukoll li dak li jkun jassumi illi bl-eżerċizzju qed jaħraq id-doppju tal-kaloriji li fil-fatt qed jaħraq. Allura jista' jkun kemm irid. Allura jista' jkun kemm irid. U mbagħad bil-kontra, meta niġu biex nieklu nassumu li qed nieklu bin-nofs tal-li fil-verità nkunu qegħdin nieklu fil-verità. Ġifieri aħna nassumu li ħraqna d-doppju tal-kaloriji u nassumu li kilna nofs tal-kaloriji u nistgħu nimmaġinaw kemm il-qoddim twassal problema. Qed fakkarni f'punt importanti. Iva, meta nżidu l-eżerċizzju ikollna bżonn nieklu ftit iktar għal biex nirkopraw bravu però skont xtiekol. Jiġifieri aħna wkoll Brian, punt ieħor żgħar ta' kif nitilfu x-xaħam illum qabel għada huwa illi jekk pereżempju għal mod tal-kelma inti llum qiegħed tiekol 2000 kalorija kuljum. Jekk dik l-2000 kalorija qed tiġi minn kwalunkwe sors, tajt pereżempju ma nafx hekk hux ġejjin mill-ħobs, mill-patata, mill-laħam ma nafx minn fejn ġejjin, qed nikol għad-doċċ u għaddej. Jekk tibda toqgħod attent illi dawk l-istess 2000 kalorija minn studji li għamlu jiġu iktar minn proteini, it-tieni l-iktar minn fats u t-tielet l-iktar minn karboidrati diġà minn studji li sabu iva ħatamel differenza avvolja qed tiekol l-istess ammont ta' kaloriji. Għaliex? Għax il-proteini fost l-oħrajn jagħmlu dak li jgħidulu thermogenic effect illi dan jgħin biex anke ċertu ikel ma jiġix storjat daqs li kieku kien carbohydrates, eċetera, eċetera. Ħafna iktar komplessa minn hekk, jiġifieri. Ekku, ma kellix Mhux importanti. Mattew, sana fil-programm tagħna kif anke tkellimna ħalli mmorru iktar għal kwalità milli l-kwantità. Anke bħal eżerċizzju dejjem tkellimna li 30 minuta huma biżejjed. Jiġifieri m'għandniex nagħmlu sigħat il-ġim. 30 minuta huma biżejjed, però kemm hu importanti li dawn it-30 minuta kuljum insibuhom. Prosit, kruċjali ħafna Brian, jiġifieri mhux biss għal mod kif nidhru manka għal saħħitna. Imma nifukaw għal mod kif nidhru. Mela, jekk jiena beħsiebni pereżempju ġej il-miliet. U diġà qed niltaqgħu ħafna magħha, isma' issa nerġa' nibda mix-xahar id-dieħel ta' nagħmel l-eżerċizzju għax din ġimgħa skużani dax-xahar għandi ħafna ġenn u ġiri, possibbli sinjura għandek ċans għal kollox. Għandek ċans tiltaqa' ma' tax-xogħol, ma' tal-familja, ma' nies li lek ma talhom snin kbar u m'għandek ċans nofsija kuljum għall-eżerċizzju, normalment tkun skuża. Mela sta ċans li jiena nitgħażlen. Mela jiena sta ċans illi fejn li ma niekol sakemm nixba dax-xahar għandi l-iskuża li għax il-miliet. Jiġi għan-nar Brian u nafu għal-istorja. Ara xi problema għandi, dik il-libsa li lbista ġimgħa ilu qasbsa tiġini, għajma xi problema, nagħmlu xi xahar, nieħdu l-ħassu ta' dan biss, imbagħad għax minn għalina nħansolvu kollox, u l-problemi jibqgħu jakkumulaw fuq xulxin, tgħidu tiġi sena oħra nerġgħu l-istess. Il-kontroll huwa importanti. Il-kontroll huwa kruċjali u tiskanta anke fuq dal-kunċett ta' il-kaloriji minn fejn jiġu. Il-proteini sabu pereżempju Brian li jimlewna ħafna iktar milli jimlewna pereżempju l-carbohydrates. Mela kieku jiena kelli nażel bej
pakkett per eżempju minn daw li niftħu insomma daw l-snacks u nibdew għaddejjin. Tajjeb, jew inkella nieħu per eżempju chicken breast, xi biċċa laħam, xi ftit fenek, xi ftit pork. Tajjeb, il-laħam li il-proteini li ġejjin mill-laħam ħajimlewni ħafna iktar mill-karboidrati li ġejjin mill-pakkett. Anka bħala ħinna din nitkellmu ġifieri. Bħala kemm ħajtu ma jaqbadni ġuħ prosit fost l-oħrajn, anka dak il-ħin ovvjament tħossok li kilt iktar. Ġifieri, 200 kalorija ġejjin mill-laħam jew 200 kalorija ġejjin minn xi pakkett ħajimlewna totalment differenti. U biex nitlu daqsxejn iktar fil-fond, aħseb wara 200 kalorija ikkumparati ma' xi soft drink. Din interessanti. Xi soft drink jew xi ħaġa mimlija zokkor ma timlina kważi xejn. Avvolja nkunu ħadna xi 200 kalorija, pereżempju, mhux se nħossuni li kilt jien, anzi pjuttost jaqbadni. Ġifieri dak huwa wieħed mill-ikbar perikli ta' żmien il-miliet, dawk id-drinks li nieħdu wieħed wara l-ieħor tajjeb u mbagħad nibdew ngħidu minn fejn dlajt jien. Kemm qatt attenta fil-verità. Waħda mill-problemi jkunu x-xorb. Ekku, però waħda mill-biżat li jkun hemm anke meta persuna titlef pis u ammont konsiderevoli ta' pis huwa tpaħbih. Ekku. Issa, x'nistgħu nagħmlu biex kemm jista' jkun nevitaw it-tpaħbih. Jiena nemmen, ma nafx ħalli f'dejk għax inti l-espert, però nemmen li xi naqra tpaħbih dejjem ħajbqa'. Mela, iva sa ċertu punt. Issa, il-problema hija din. Kemm indumu ma nibdew nagħmlu xi ħaġa bis-serjetà b'mod professjonali. Mela jekk jiena noqgħod nistenna li nitla' ammont kbir ta' kilos. Qabel ma nibda nagħmel xi ħaġa, iva, iċ-ċans li jiena anke wara li nonqos nibqa' xi ftit bit-tpaħbih dejjem ħajjiżdied. Mhux qed ngħidlek li mhux ħadd titranġa x'ħadd tara l-mirakli meta tieħu affarijiet bis-serjetà. Però iva, iktar ma tikber iktar hemm ċans ta' tpaħbih. Issa dejjem qegħdin nitkellmu ma' b'mod naturali. Ekku, prosit. Tajjeb. Għax m'għandix dubju li forsi fissu hemm anke prodotti li forsi dak it-tpaħbih. Però aħna dejjem immorru għal mod naturali kif nistgħu neħilsu minn dak it-tpaħbih. Prosit. Mela, l-ikbar żewġ affarijiet huma dawn. Illi naraw illi apparti dieta qegħdin nagħmlu wkoll eżerċizzju. Għaliex? Għax x'inhu fil-verità tpaħbih, Brian? It-tpaħbih huwa li meta aħna nolqsu mill-pis nonqsu wkoll mill-muskulatura. Mela flok ma jkun hemm dak li jgħidulu fat loss, ikun hemm weight loss. U l-weight loss kif naraw aħna fuq il-miżin, bażikament ħajoħodlok it-total ta' kollox. Mela aħna bħala persuni magħmulin minn għadam, ġilda, ilma, dem, tajjeb, muskolu, xaħam. Aħna rridu naraw li minn daw kollha li jintilef l-iktar huwa x-xaħam. Mela, irrespettivament, jiena di nisħoqa ma' ħafna nies. Isma' mhux il-miżin il-problema, huwa l-ammont ta' body fat illi għandek. Għax jiena nista' nkun li niżel pereżempju 70 kilo. U jkun hawn persuna oħra li tiżen 70 kilo wkoll u jiena wien idru totalment differenti. Daħat ma jmur b'tabella fuq rasu l-baħar Brian, jiena 70, dik 60, mela 60 ħer minn 70, le. Ma daqqatajn ħadd idduna tgħid tara naqra pereżempju Brian kemm hu pulit. Għara liħor jizen daqs Brian ma raġ zaqqandu. Ġifieri mhix kwistjoni ta' peace fuq il-miżin, hija kwistjoni ta' kemm għandna body fat. U huwa l-body fat li jrestaqna lej problemi bħal kolesterol, diabete, pressjoni u min jaf kemm il-problema oħra Brian. Apparti li estetikament dejjem iktar ma jkollna body fat, iktar ħanidru ovvjament li maħniex daqshekk. Però issa f'każ tal-irġiel, raġel waqt li jkun għaddej bil-weight loss. Iva. Jista' fl-istess itella l-muskolu wkoll? Prosit, mela kemm nisa u kemm irġiel, din interessanti ħafna. Diffiċli illi meta tkun qed tiffoka fuq il-fat loss essaċ ittella anka l-muskolatura. Min ikun għadu fil-bidu tiegħu, min għadu l-ewwel darba, l-ewwel ftit żmien qed jieħu bis-serjetà. Iva hemm ċans tajbin. Però biż-żmien nibdew naraw li anke ċertu hormones ġisimna mhux se jippermettulna intellaw il-muscle mass, intellaw il-muskulatura waqt li qed nitilfu x-xaħam. Mela iva min kun għadu fil-bidu la kieħim ma xagħdu f'dak il-fażi li jista' jagħmel mit-tnejn. Però iktar ma tindera s-sistema, iktar imbagħad ikollna bżonn li niffukaw fuq area partikolari. Mela jekk jiena wasal iż-żmien li niffoka iktar li nneħħi x-xaħam, aħjar nikkonċentra fuq hemmhekk qabel ma niffissa li rrid fl-istess ħin intella il-proporzjoni fil-muskulatura minn kull imkien. Apparti minn hekk interessanti ħafna wkoll Brian. Illi sabu li f'exercises li jsiru f'madwar 30 minuta b'intensità qawwija, anka minnu diġà pjuttost lean, diġà jkollu ġifieri livelli ta' xaħam baxxi u livelli ta' muskulatura pjuttost għoljin, jista' jigwadanja mill-fatt li ħajkompli jonqos mix-xaħam mill-ftit xaħam żejjed illi baqalu. Għaliex?
Għax dan it-tip ta' training huwa assoċjat iktar ma' kemm jinħaraq xaħam purament, dak li jgħidulu fat oxidation. Illi mela aħjar milli kikun għamlu xi sija għaddejjin bil-mod pereżempju fuq it-treadmill anka minħabba l-fatt li sabu li min jagħmel din is-sistema fejn għamlu 30 minuta intensiva jaqbdu inqas ġuħ minn dawk in-nies illi jagħmlu sija għaddejjin fit-training. U din hija interessanti ħafna. Ġifieri, jekk tagħmel nofsija intensiva, jaqbdek inqas ġuħ milli kieku tagħmel sija għaddej normali allura. U dik hija problema oħra, Brian, illi ħafna nies fil-bidu li jibdew l-eżerċizzju jibdew iħossu li huma wara training qed jaqbadhom il-ġuħ. Dak nagħmel normali. Iva, u nagħmilhom kuraġġ għax dik hija fil-bidu. Fil-bidu hija normali ħafna li inti tibda żdid il-ġuħ tiegħek, però iva jekk inżidu l-intensità imma naqsu l-ħin dak l-istess ammont ta' ġuħ ħajonqos ħafna, ġifieri ħafna jgħidu li anke idealment kieku li nippreparaw l-ikel qabel ma mmorru għat-training għax inkella ħankunu nafu li wara training ħadd tmur mill-ewwel tiekol wara tajjeb anke li jkollok forsi ftit ħin anke tipprepara. Tkun preparat għax inkella tajt isma' jiena pereżempju għad baqali nofsija biex nasal id-dar. Imbagħad sakemm insajjar xi sija u nofsu moħħok taf xi jagħmel. Jara l-ewwel ħanut. L-ewwel biex ma nsemmux affarijiet u tmur mill-ewwel hemmhekk. Matteo, dili wkoll anke nisma' nies jitkellmu, speċjalment di l-iktar komuni man-nisa fejn jgħidu li jiena kuntenta kif nidher kull ma rrid inneħħi ftit żgħar jew kellha forsi inneħħi ftit ħibs. Dak xi jiġri hemmhekk għad-dieta għax ovvjament inti meta tagħmel dieta ħajġi affettwak il-ġisem kollu. Mela, u hawnhekk forsi nista' ninstemma daqsxejn kategoriku daqsxejn salvaġġ. Il-problema tkun illi inti mara, jew il-problema tkun illi inti raġel. Ġifieri jiena ma nistax niddeċidi pereżempju għal Brian fejn jistorja l-fett, issa nista' nkun l-aqwa personal trainer fuq id-dinja. Jekk Brian jgħidli pereżempju sma' xaħam irridu pereżempju f'sieqi mhux żaqqi x'ħad tagħmel. Ngħidlu sma' Brian ma sax naqbadlek ix-xaħam u tfaħħulek hemm. Għax aħna dinatura tajjeb l-irġiel pereżempju għandna il-maġġoranza tal-fett tagħna jiġi storjat fl-erja taż-żaq. In-nisa kemm fil-bast, madwar il-ħibs, fil-patata, ftit il-koxox, ġifieri dik hija in-natura. Imma waħda anke bil-problema speċjalment tan-nisa li forsi dik in-naqra żaq ikunu li jridu jeħelsu minnha. Però mbagħad ħajkunu konxi wkoll li kif ħajamlu dieta u jibdew jonqsu mill-bast ukoll li dik ma toġobhomx. U dik ma toġobhomx. U iktar minn hekk ħafna jgħidu li ħabba l-wiċċ. Jgħidu li ma rridx li wiċċi jinżel ta'. Jiġifieri dik mhumiex affarijiet li nistgħu niddeċidu aħna minn fejn nonqsu. Però iva, isma' jekk jiena pereżempju l-bast ma rridx li jinżel ħafna. Mela ħan nifoka it-training tiegħi iktar fuq il-bast biex insaħħu u ovvjament anka inkabru sa ċertu punt fejn tidħol muskulatura. Ħalli jiena dak il-bast mhux biss jibqa' li hemm jekk jista' jkun imma jkun iktar iffurmat. Imma f'dak il-każ pereżempju waqt li qed nagħmel id-dieta nagħmel iktar eżerċizzji li naħan aktar twak taħanqos iktar iż-żaq. Mela, le, prosit, jekk aħna rridu nneħħu ix-xaħam ta' madwar iż-żaq billi nagħmlu iktar eżerċizzju għall-muskolu taż-żaq maħniex ħan għamlu xi pjaċir partikolari. Ġifieri aħna rridu nagħmlu eżerċizzji ġenerali, full body workout, tajjeb, illi nħadmu kullum kien. U hekk awtomatikament ħajonqos ix-xaħam, però billi nitrenja pereżempju jien naf jekk għandi x-xaħam f'idi, nitrenja iktar idi milli nitrenja saqajja, hemmhekk ma ħansolvi xejn għax ix-xaħam mhuwiex se jdub billi jiena nitrenja il-muskolu li qiegħed jiġifieri taħtu, mhuwiex il-każ. Dak li jgħidulu spot reduction li nagħżel x'imkien biex jonqos minn hemm, dik ma teżistix. Tajjeb ħafna. Skar għallimtna anke saħħa żida. Ma tiegħek jiena nirringrazzjak talli kont magħna għal din il-ġimgħa dejjem anke nfakru anke lit-telespettaturi tagħna biex fil-każ li jkun hemm anke xi mistoqsijiet li intom tridu li staqsu aħna bil-qalb kollha nkunu nistgħu ngħadduhom anke lil Matteo tistgħu tibatulna email fuq lifesilence@tvm.com.mt. Sa anke fakkarkom anke fil-paġna ta' Facebook tagħna, il-paġna ta' Facebook li brata tiela brata maġla, ħafna u ta' dan aħna nirringrazzjawkom jekk forsi inti li forsi qed tissegwina bħalissa u għadek ma għamiltinniex like fuq il-paġna ta' Facebook kull ma trid tagħmel huwa tidħol fil-paġna personali tiegħek fejn għandek miktub search tikteb Lifestyle and Co u hemmhekk ħadd tidħol hemmhekk ħatafat like u tkun tista' anke tirċievi dak kollu li jkun għaddej anke fil-programm tagħna. Tista' wkoll anke tagħmel kuntatt magħna billi anke tgħaddilna s-suġġerimenti tiegħek u anke l-mistoqsijiet li jkollok għal Matteus pereżempju u aħna bil-qalb kollha nkunu nistgħu ngħadduhom lilek Matteus u mbagħad il-ġimgħa d-dieħla nkunu nistgħu nitkellmu fuq propju fuq dak is-suġġett li jkunu għalilna t-telespettaturi tagħna. Appuntamenti ieħor flimkien ikun anke bħallum ġimgħa, tajjeb aħna minn hawnhekk imorru għal sit